Iż-żieda ta' €75 għall-għoli tal-ħajja f'nofs pandemija kienet attribwita mill-Ministru għas-Solidarità Soċjali Michael Falzon għal mekkaniżmu tal-kola mingħajr ma tax jifhem li l-Gvern fil-budget se jkun qed jikkumpensa għal dan. Il-kwistjoni tal-kola, kwistjoni li l-amana, ta' min jgħid li l-mekkaniżmu tal-kola huwa miftiem bejn is-social partners kollha. Ovvjament l-affarijiet jinbidlu u ma neskludix li jkun hemm revision ta' kif tiġi mkejla l-kola. Imma l-kola ekonomikament, finanzjarjament tagħti ċertu stabilità. Iżda tagħti kemm tagħti stabbiltà, il-familja qed jitħallew għarrieħhom għaliex din iż-żieda miżera jassorbuha fil-prezzijiet dejjem jolew li qed jaffaċċjaw minn żmien għal żmien. Il-Ministru qalilna wkoll illi tagħmel x'tagħmel ma tistax neħħel dawk li jinsabu fir-riskju tal-faqar. Kif se tiġġieldu il-faqar nifsu meta il-cost of living adjustment huwa €75 biss laqas pastarda jew kwarġoba ma tixtri. Ara li għandek ċertu numru ta' nies riskju fil-faqar huwa fatt u tagħmel x'tagħmel kull soċjetà ħibqa' jkollha ftit minn dawk in-nies. Skont il-Eurostat f'pajjiżna fl-2019 dawk li nsabu fir-riskju tal-faqar ilaħqu mal-100,000 persuna, 10,000 aktar minn fuq is-sena ta' qabel. Dan fil-waqt li dawk li jiċċaħdu minn affarijiet materjali b'mod sever żdiedu b'4,000 persuna, ftit aktar minn 14,000 persuna fl-2018 għal 18,000 persuna fl-2019. Ħafna qed jistennew li l-budget ta' nhar it-tnejn joffri sosten lil ħaddiema, il-familji u l-anzjani, partikolarment fejn jitlu l-pensjonijiet, il-problema tal-kirijiet, il-konti tad-dawl u l-ilma kif ukoll il-prezzijiet tal-fuels.